Bħala Safeguarding Commission li hija entità fih dan il-Knisja li naħdmu mod autonomu fejn jitlu allegazzjonijiet ta' safeguarding relatati ma' safeguarding. Rajna illi irċevejna 36 referral matul is-sena l-oħra fejn inalqu 26 referral illi dawn kienu jinkludu każijiet li involvu kemm minuri u anki adulti vulnerabbli illi kellna 8 każijiet minnhom illi ġew sostanzjati ġifieri r-riskju nemmnu li jinsab hemmhekk. 4 kienu jinvolvu adulti u 4 jinvolvu minuri. Interessanti li nofs il-każijiet li rajna huma ta' sitwazzjonijiet ta' allegazzjonijiet li allegatament seħħew iktar minn 10 snin ilu. Ġifieri f'dawn is-sitwazzjonijiet xorta waħda narawhom daqs li kieku jiġu preżentati llum ħalli nifhmu iktar aħjar il-ġara imma speċjalment biex nagħtu vuċi u biex nifhmu biex nagħtu opportunità lill-vittma li tiddiskuti magħna dak li għaddiet minnu, storja tant diffiċli li persuna tista' jkun għaddiet minnha. F'kull livell ta' xogħol preventiv li qed isir qegħdin nikkollabraw mal-PFI fejn jiġi offrut training, għandna courses illi huma għaddejjin illi aħna nissuġġerixxu illi persuna jieħu dat tip ta' training kull 3 snin ħajbqa' dejjem aġġornat ma' dak illi qiegħed isiru jingħad. Fejn hemmhekk nitkellmu fuq il-valuri, fuq il-prinċipji, fuq l-istrutturi, fuq kif wieħed jista' jirrispondi meta jkun hemm allegazzjoni u għalhekk noħolqu wkoll l-għarfien minħabba dawn ix-xogħol fil-prevenzjoni li qed isir. Biex dak li jkun jagħmel kuntatt ma' Safeguarding jista' jikkuntattjana fuq il-website tagħna safeguarding.mt, għandna l-email li huwa info@safeguarding.mt. Il-telefon dak li jkun jista' jċempel 2247-0950 fejn dak li jkun ħajġi mwieġeb minn persuna li taħdem fl-uffiċini tagħna u tista' dak li jkun jista' jagħmel ukoll kuntatt through social media pages tagħna.